Qaddisa Marija Malla, itlab għalina mitimbejn issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Biex ikun jisħoq ilna dak li wedna Kristu. Amen. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Id-daw ta' dejjem jiddi fuqhom. Amen. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Llum eżies il-Knisja tagħmel festa għażiża tat-trasfigurazzjoni tal-Mulej. Fl-antik kienet ukoll tissejjaħ din il-festa flimkien mal-festa ta' Santa Marija lejt tas-sajf, għaliex iż-żewġ festi jiġu fil-qalba tas-sajf u juruna iħabbrulna fejn aħna rridu naslu. Kristu illum jurina iż-sbuħija tas-sema tal-glorja tiegħu li bija huwa għati libbes lil dawk kollha li huma tiegħu. Mhux ta' bxejn l-ewwel persuna li huwa jlibbes bil-glorja tiegħu tkun l-Omm imqazza tiegħu, ilibbisha u jdaħħalha fil-glorja bil-ġisem u r-ruħ. U għalhekk ejjew anke qegħdin f'din il-kwindiċina għażiża tal-Madonna, ejjew ngħixu din il-laqgħa tagħna mal-Mulej Ġesu. Ejjew inħallu lill-Mulej jibdel u jdawwal il-ħajja tagħna. B'dawn il-ħsibijiet f'moħħna fil-waqt li nofru din il-qudiesa bħala ringrazzjament mill-familja Apap, ejjew nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena,
Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dunubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurrawk, natuk ġieħ. Irroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi id-dnubiet tad-dinja ħen għalina. Int li tneħħi id-dnubiet tad-dinja ilqa it-talb tagħna. Inti li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek iloli Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla, fit-trasfigurazzjoni glorjuża ta' ibnek il-waħdieni, insaħħaħt il-misteri tal-fidi b'xida ta' misserijietna u b'mod tal-aġeb u rejt minn qabel kif aħna nsiru tas-sew wlied adottivi tiegħek. Għamel li aħna għaddejja tiegħek nisimgħu leħen ibnek il-għażiż biex jistħoqilna nsiru werrieta miegħu. Bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarem il-ktieb tal-profeta Daniel. Jien Daniel kont għadni qiegħed inħares meta tqedu xi tronijiet u wieħed xieħ fil-omor qatt bil-qiegħda. Il-bies huwa abjad silġ u xuxtu bajda suf. Il-sna tan-nar it-tron tiegħu, nar iħeġġeġ ir-roti tiegħu. Xmara ta' nar kienet għaddejja, ħirġa minn quddiemu. Eluf ta' eluf kienu jaqduh u 10,000 ta' għaxriet ta' eluf wieqfa quddiemu. Il-qorti qadet bil-qiegħda u l-kodba infetħu. U bil-lejl der li qiegħed nara bħal iben ta' bniedem ġej misħab tas-sema li baqa' sejjer sax-xieħ fil-omur u resquh quddiemu u tah ħakma ġieħ u saltna biex lilu jaqdi kull ġens u poplu u l-sien. Ħakmietu ħakma għal dejjem li ma tgħaddix u saltnatu li ma tinqeridx. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej isaltan u il-fuq mill-art kollha. Il-mulej isaltan u il-fuq mill-art kollha. Il-mulej isaltan ħataqbes l-art bil-ferħ u jifirħu l-ħafna gżejjer, sħab u dlam hemm madwaru, is-sewwa u l-ħaq, is-sisien ta' tron tiegħu. Il-mulej isaltan u l-fuq mill-art kollha. Bħax-xema jdubu l-muntanji quddiem il-mulej, quddiem is-sit tal-art kollha, ixandru smewiet il-ġustizzja tiegħu, jaraw il-popli kollha is-sebħ tiegħu. Il-mulej isaltan u l-fuq mill-art kollha. Għax int, mulej, inti l-oli, il-fuq mill-art kollha, oħla ħafna mill-allat. Il-mulej isaltan u fuq l-art. Qarri mit-tieni ittra ta' San Pietru Apostlu, Eżis, aħna ma konniex qegħdin nibnu fuq ħrejjef maħluqa minn moħħna meta għarrafnielkom dwar il-qawwa ta' Sidna Ġesu Kristu u dwar il-miġja tiegħu. Rajna bajnejna aħna stess il-kobor tiegħu meta hu ħa mingħand Alla l-Missier ġieħ u sebħ u leħen mit-tron glorjuż instema' jgħid għalih, dan hu ibni l-għażiż li bih jien nitaxxaq. Aħna smajnieh dan il-leħen ġej mis-sema meta konna miegħu fuq il-muntanja mqazza u hekk għandna mwettqa aħjar il-kelma tal-profeti. Tagħmlu sewwa jekk toqgħodu attenti għalija, hi bħal fanal li jagħti id-dawl f'post mudlam. Sa ma jibda jbeġbex il-jum u f'qalbkom titla' il-kewba ta' filgħodu. Il-kelma tal-mulej. Alleluja.
Dan u ibni l-aziz li fih xsibt il-għaxqa tiegħi, isimgħu lilu. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Sitti jiem wara Ġesu ħamijew lil Pietru, l-Ġakbu u l-ħoħ Ġwanni. Tellaħħom fuq muntanja għolja waħidhom u tbiddel qudiemhom. Wiċċu sar jiddib bħax-xemx u l-bisu sar abjad bħad-dawl u derulhom Mosè u Elija jitħattu miegħu. Qabeż Pietru u qal lil Ġesu: Mulej, kemm hu sew li aħna hawn. Jekk trid intella hawn tliet tinet, waħda għalik, waħda l-Mosè u waħda l-Elija. Kif kien għadu jitkellem, sħaba kollha dawl għattithom u minn ġo sħaba instema' leħen jgħid: Dan hu ibni l-għażiż li fih ħsibt il-għaxqa tiegħi, isimgħu lilu. Id-dixxiepli kif semgħu dan waqgħu wiċċhom fl-art mimlijin biża'. Ġesu resaq lejhom, messhom u qalilhom: Qumu, la tibżgħux. Huma refgħu għajnejhom u ma raw il-ħadd ħlief lil Ġesu waħdu. Huma neżlin minn fuq il-muntanja, Ġesu ordunalhom u qalilhom tgħidu l-ħadd b'din id-dehra sa ma bin il-bniedem ikun qam mill-imwiet. Il-kelma tal-mulej. Kemm sabiħa il-frażi ta' Pietru: Mulej, kemm hu sew li aħna hawn. Din mija xejn għajr ix-xewqa li hemm fil-qalb ta' kull bniedem. Jekk tirriflettu ftit, kull ħaġa li nagħmluha għax naħsbu li ħankunu aħjar, għax naħsbu li ħankunu sew. Anke l-istess dnub, jekk jien ħadd xi ħaġa ħatta għax naħseb li dik ħatamilni kuntent. Jekk jien għajjart il xi ħadd ieħor jew weġġajtu inwettaw għax min għalija li jien ħanuri li jien aħjar minnek, li jien fuqek, mela jien aħjar, jien nikmanda, jien tal-ewwel. U nibqgħu nistgħu naraw in-nuqqasijiet kollha tagħna. Imma id-dnub x'inhu? Id-dnub huwa gidba. Id-dnub huwa gidba. Qed jurik in-nuqqas ta' verità. Int minn għalik ħassibek sew, ħassib il-paċi u tiġi it-tradut. Din is-sentenza ta' Pietru tikxef xi ħaġa profonda eżies. Kemm hu sew mulej li aħna hawn. Għaliex? Tantu hekk jgħidlu ħanġiblu tlettinet għalik, għal Mosè u għal Elija. Ħanġib it-tielet biex int tagħmmar hemm, biex aħna nibqgħu miegħek. Hawn hi l-verità. Il-bniedem jiena u int insibu postna, inħossuna sew meta nibqgħu maqudin ma' Alla. Meta nibqa' qrib tiegħu, għaliex Alla huwa dejjem miegħi. Fatt interessanti kif Pietru u sħabu jagħmlu din l-esperjenza tal-glorja ta' Alla. Il-mulej jinbidel u jarawh mill-ġdid waħdu bħalma kienu jarawh ta' kuljum. U dan jiġri lili u lilek.
Il-mulej qiegħed hemm dejjem magħna. Il-mulej jimxi dejjem magħna. Imma jiena u int mhux dejjem nintebaħ bil-preżenza tiegħu. Jiena u int mhux dejjem nagħżel li nibqa' miegħu. Ejjew għalhekk nitolbuh il-qawwa tal-Ispirtu Santu biex jenna nibqgħu miegħu. U kif nibqa' miegħu? Billi jien ngħix kuljum kif smajna fit-tieni qaraj il-kelma tiegħu. Intom smajtuha il-kelma tiegħu, emmintuha. Danu li lili u lilek għandu jagħmlilna kuraġġ eżiż. Mhux il-fraġilità tagħna, mhux in-naqqasijiet tagħna, imma għandu jagħmlilna bil-kuraġġ din il-kelma vera ta' Kristu li ddawwal kull pass tal-ħajja tagħna u timla l-qlubna bil-paċi tiegħu. Ejjew għalhekk fiduċjużi fl-imħabba ta' Alla inġeddu flimkien il-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn umiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li hu meqjum imweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem f'hom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Nitolbu li l-Alla missierna f'isem Ibnu Ġesu Kristu li fuq l-għolja mqazza tat-Tabor li d-disċipli tiegħu urihom in-natura ta' Alla u ngħidulu atina mulej li fid-dawl tiegħek naraw id-dawl. Atina mulej li fid-dawl tiegħek naraw id-dawl. Missier li permezz tat trasfigurazzjoni rejtna fi Kristu ibnek li mallem u l-feddej tagħna. Għati li l-Knisja tiegħek tisma' tħares u tilqa' il-kelma tiegħu. Nitolbu atina mulej li fid-dawl tiegħek naraw id-dawl. Fid-dera ta' ibnek fosta bħala bniedem inta għamilt li jiddi id-dawl tal-glorja. Dawwal id-dlamijiet ta' kull bniedem. Nitolbu atina mulej li fid-dawl tiegħek naraw id-dawl. Fl-imħabba kbira tiegħek inti tatina il-libnek fis-sagrament tal-Ewkaristija. Atina li bis-sem tagħna f'din l-ikla aħna nimbidlu fuq ġbija tal-glorja tiegħek. Nitolbu. Mulej Ġesu, int li mlejt bil-qawwa tal-glorja tiegħek lill-Verġni mbierka. Kompli dawwal int lill-familji kollha tagħna. Għati s-saħħa u l-għajnuna tiegħek lill-morda u lil dawk kollha li jduru bihom. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Għati mulej il-glorja tiegħek lilna u liedek libbisna bid-dawl tal-kelma tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Adam
nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Qaddis mulej id-doni li qegħdin nofrulek fġieħ it-trasfigurazzjoni glorjuża ta' ibnek il-waħdini u bid-dawl tas-sebħ tiegħu naddafna minn kull teba ta' dnub bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom, nerfu lubna il-fuq, niżżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. U wera l-glorja tiegħu quddiem xhieda magħżula u mela biddija qawwija u sabiħa il-ġisem ta' bniedem li kellu bħalna biex is-salib ma jkunx ta' tfixkil għad-dixxiepli u biex juri li fil-ġisem kollu tal-Knisja kollha jisseħħ il-milja tagħha l-glorja tal-aġeb li deret tiddej fir-ras tagħha Kristu innifsu. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nifqu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda intennu l-kobor tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fl-ogħla tas-smewwiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej u sanna fil-oli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwient mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħa l-ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek hemm xerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom mal-Alla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Jew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek,
ikun li trittient kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija is-sliem u l-għaqda li jien trid fija int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu.
nitolbu. Itqarbina bl-ikel tas-sema mulej tibdilna fi ġbija ta' dak li jien trid turina bid-dija tiegħu fit-trasfigurazzjoni glorjuża. Ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Nixtieq infakkarkom li nhar is-Sibt 14 ta' Awwissu fuq it-suntier tas-santwarju issir il-velja ta' Santa Marija li tkun tikkonsisti f'quddiesa tal-Fġieli. Is-sena minħabba r-restrizzjonijiet tal-pandemija għalkemm se issir barra se ssir anke wkoll b'numru limitat. Għalhekk min jixtieq jiġi inħeġġu biex ifittex malajr sa nhar it-tlieta mhux aktar tard jakkwista il-biljett mill-parroċċi ta' Għawdex jew minn hawnhekk mis-Santwarju ta' Pinu. Barra dak il-biljett kull min jiġi dakinhar tal-velja irid juri il-biljett li nkunu tajnih aħna kif ukoll iġib miegħu iċ-ċertifikat tat-tilqima tal-vaċin tal-COVID-19. Mingħajr iċ-ċertifikat tat-tilqima ma tkunux tistgħu titlu. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.